Għaddejja konsultazzjoni ma' stakeholders fosthom għalliema biex titfassal strateġija nazzjonali dwar l-isports. L-edukazzjoni fiżika, suġġett li għandu jattira lill-istudenti lejn l-isports minn età żgħira u li jwassal biex il-parteċipanti fl-isports jiksbu diversi unuri b'medalji fost id-disċiplini sportivi f'manifestazzjonijiet sportivi internazzjonali. Kevin Azzopardi, uffiċjal tal-edukazzjoni, spjega kif l-għalliema tal-edukazzjoni fiżika qed jipparteċipaw fid-diskussjoni li qed isiru u li huma parti integrali mill-proċess tal-istrateġija. Aħna qegħdin nisimgħu minn għandhom x'inhuma l-bżonnijiet fl-iskejjel fejn tidħol l-edukazzjoni fiżika u l-isport, l-impenn qawwi li qegħdin nagħmlu flimkien anke konfermat minn numru ta' għalliema tal-edukazzjoni fiżika li ġew impjegati tul dawn l-aħħar snin. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima spjega kif din l-istrateġija qed ħares il quddiem biex isir avvanz fil-qasam sportiv. Bħalissa l-Kummissjoni karigata mill-Strateġija Nazzjonali l-Isport ġew pajjiżna għaddejja minn ħidma fejn fost oħra tiltaqa' ma' numru ta' stakeholders sabiex propju nkunu nistgħu nfasslu l-istrateġija. Strateġija li tħares għal 10 snin li ġejjin u kif bħala pajjiż nistgħu nagħmlu avanzi importanti fil-qasam sportiv. Avanzi li fost oħrajn jirrikjedu numru ta' deċiżjonijiet li jridu jittieħdu. Is-Segretarju Parlamentari qal li Malta se tospita l-lob tal-pajjiżi żgħar, iżda din l-istrateġija tmur lil hinn minn dan l-avveniment. Ftit ta' snin oħra pajjiżna jkun qed jospita l-lob tal-pajjiżi żgħar u allura l-istudenti tas-sekondarja illum huma proprju l-atleti li ħajkunu qegħdin jieħdu sehem daw il-lob tal-pajjiżi żgħar imma aħna din iħallsu ortri. Il-mira ewlenija hija li f'Malta titkattar il-parteċipazzjoni fl-isports, iżda anke l-kisbiet ta' riżultati ferm aktar pożittivi f'kull dixxilpina sportiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.